Is-sena 2020 kienet l-aqwa waħda bl-akbar domanda għall-kumpanija Grixti Mobili li ilha topera f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 47 sena. Dan huwa dak li qalilna wieħed mid-diretturi tal-kumpanija Aldo Grixti waqt żjara li għamel fil-fabbrika tal-Amara il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri. Id-direttur tal-kumpanija spjega li s-sena tal-pandemija żiedet id-domanda għaliex aktar nies ħassewhom konfidenti jinvestu f'darhom. Ħadmet favorina għal fatt li n-nies jisom ma sifrux. Għattaw ħafna ħin iktar id-dar, tifhem? U jisom investew f'safra, investew fid-dar tagħhom. U xi ħaġa naħseb li tajnu ukoll li peress li l-Malti huwa l-owner tad-dar tiegħu għax persentaġġ kbir tal-poplu Malti huwa l-ownership tad-dar. Mux ħajda jinvesti, bħal meta bdidem jikri mux ħajbdellek ċina, ma jekk għandek id-dar tiegħek naħseb tagħmel kuraġġ li tibdellek ċina. Minn 3 persuni din il-kumpanija illum tħaddem 22 ruħ u qed taspira li tkompli żżid u tħarreġ l-impjegati. Fl-aħħar 3 snin il-kumpanija għamlet investiment ta' €1,200,000 biex espandiet il-faċilitajiet tagħha grazzi għal għajnuna mill-entità tal-Gvern Indis Malta. 700,000 minn dan l-investiment sar f'apparat teknoloġiku modern li wassal il-kumpanija biex iżid l-effiċjenza u l-produttività. Dal-aħħar snin bis-saħħa tal-għajnuna kbira li sibna minn naħa tal-Gvern, stajna nieħdu din l-estensjoni tal-fabrika, stajna nixtru aktar makkinarju, il-makkinarju itajjiblek il-prodott, bekk tkun tista' timxi l-qudiem. Il-Ministru Silvio Xkembri nota li l-Gvern qed jagħti appoġġ sieħ lis-settur tan-negozji tal-familji Maltin li anki f'nofs pandemija tirnexxilhom iżommu posthom fin-negozju u f'xi każi anki jkomplu bl-investiment għal tkabbir. Li huwa inkoraġġanti wkoll fejn tara s-saħħa u r-reżiljenza tal-ekonomija Maltija fejn din il-fabbrika fil-perjodu tal-Covid eżempju kellha żieda kbira fid-domanda. Kif qalulna huma stess is-sena li għaddiet kienet l-aqwa sena tagħhom dan is-settur. Dan ma jfissirx li m'hemmx kumpaniji li qegħdin għaddejjin fit-tbatija imma qed naraw is-saħħa tal-ekonomija Maltija li hija diversifikata. Il-Ministru ħeġġeġ lil dawk interessati fis-snajja biex ma jibżgħux jersu l-qudiem lejn dawn it-tip ta' impjiegi kif in-natura tax-xogħol qed issir dejjem aktar iffukata fuq it-tħaddim ta' teknoloġija diġitali.